Fl-aħħar partita tal-istaġun tal-futbol lokali Valletta rebħu trofi meta fil-finali elbu l-Irbir-Kirkara bi-skor ta' 2-1. Din l-14 darba li Valletta rebħu dan l-onur fil-waqt li fl-istess ħin ċaħdu lil Karkariżi milli rebħu dan l-onur għas-6 darba fl-istorja tagħhom. 4 minuti qabel tmiem l-ewwel taqsima kien iż-żagħżugħ Kieran Nwoko li fetaħ l-iskor. Santiago Malano sab ix-xibka 12 minuta mit-tmiem biex għamel l-iskor 2-0 favur il-Beltin. Kien biss minuta mit-tmiem li Birkirkara wettqu reazzjoni jekk kif Rolovic eleb lill-goalkeeper avversarju Henry Bonello imma kien tard wisq biex dawn jiskurjaw ieħor u jisforzaw il-ħin barrani. Bekk Valletta rebħu double wara li ġimagħtejn ilu rebħu l-kampjonat. Dan kien staġun mill-aqwa l-Valletta fejn l-ewwel elbu l-sfida ta' Balzan li sa tmiem tal-kampjonat sfidawhom għar-reb tat-titlu u issa rebħu anke trofi. Dan istaġun kien ukoll suċċess kbir anke għal coach ta' Valletta Danilo Doncic li kien beda jmexxi lit-tim minn Diċembru li għadda meta dakinhar kien ħa post Zoran Popovic.